Illum il-ġurnata, id-dizzjonarji nsibuhom użati kważi f'kull librerija, fuq l-internet u l-postijiet tax-xogħol, u anke bħala piżijiet biex l-affarijiet ma jtirulniex. Sa seklu ilu, id-dizzjonarji kienu ħafna iktar rari u ma kienx ikollhom il-qxuri koloriti li sar ikollhom illum il-ġurnata. Dizzjonarju jagħtik kelma u t-tifsira tagħha. Barra minn hekk, itik ukoll informazzjoni oħra, itik pereżempju il-kelma użata f'eżempju, itik deskrizzjoni grammatikali. Dizzjonarju tajjeb ukoll ta' ċertu valur itik l-istorja tal-kelma li ngħidula l-etimoloġija. Itik pereżempju l-kelma użata f'idioma jew fi frażijiet fejn tintuża din il-kelma. Jiġifieri ma jagħtix biss tifsira ma l-użu tiegħu huwa usa. L-ewwel dizzjonarju huwa ir-regole per la lingua maltese li jisabu Ruma il-professur Arnold Cassola. Huwa dizzjonarju mill-Malti għat-Taljan u mit-Taljan għal-Malti li ġabru aktar xwieħed kavallier li kien interessat li jitgħallem il-lingwa tagħna. Kien żmien meta il-Maltin kienu għadhom jafu jitkellmu bil-Malti biss. U allura dan il-kavallier barrani għax ried jintegra ruħu f'pajjiżna kellu bżonn jitgħallem il-lingwa tagħna. Huwa manuskritt importanti ħafna għaliex huwa miktub skont kif kien jinstema' l-kliem u allura jagħti ħafna informazzjoni. Interessanti pereżempju juri li dak li jsewi żraben ma konniex insejħulu skarpan, imma konna nsejħulu ħarries, kelma Arbija waqt li skarpan hija kelma Rumanza. U għandu ħafna kliem ieħor bħal dan. L-iktar lessikografi Maltin u l-ewwel wieħed inserta Awċi importanti huma tas-seklu 18 qegħdin insemmu ġifieri il-Gianfrancesco Gius de Soldanis bid-damma. Imbagħad warajh id-dizzjonarju il-leksikon ta' Michel Anton Vassalli. Dawk huma l-iktar dizzjonarji importanti li llum il-ġurnata huma meqjusa storiċi. Jekk tħares fuq l-internet bħala siti elettroniċi għandek id-dizzjonarju Malti, għandek ukoll dizzjonarju li qed jiżviluppa John Spiteri Ġinġel, Miklem Malti li jaħdem bit-temi. Jekk inħarsu lejn l-istampat, iż-żewġ figuri dominanti, allura ż-żewġ dizzjonarji rispettivi tagħhom għadhom sal-lum il-ġurnata ta' Giuseppe Aquilina u dak ta' Erin Seracino Inglott. Jekk se nibqgħu bil-mentalità li bniedem wieħed jibni dizzjonarju, meta tqis li barra dizzjonarji jinbnew minn timijiet sħaħ ta' nies, l-ikbar sfida tibqa' is-solitudni u li inti qed taħdem waħdek xogħol antipatku rridu ngħidu, qiebes u li faċilment taqta' qalbek. Dik hija naħseb jiena l-isfida ewlenija. Imma hemm ukoll sfidi oħra li ħafna drabi nissottovalutawhom anke kif ħatat id-definizzjoni hija biċċa filosofija jew arti jekk trid, u hija biċċa xogħol inkrepattiva ħafna anke biex tagħti l-iktar definizzjoni li tista' tidher sempliċi. Prova iddefinixxi l-kelma siġġu. Jekk ħatejt li huwa biċċa amara b'maqat u erba' saqaj, awtomatikament tista' qed tinkludi pultruna, qed tinkludi banketta u qed tinkludi affarijiet oħra li mhumiex neċessarjament siġġu. Inti fil-ħajja jkollok bżonn kollox, ikollok bżonn dizzjonarju biex jaqdik fil-ħajja ta' kuljum. Imma jekk inti tkun qed tispeċjalizza fuq il-Malti l-antik, ikollok bżonn dizzjonarji antiki għax jitkellmu fuq dak iż-żmien. Inti għandek bżonn kollox u llum wasalna f'punt, ovvjament l-Università, illi l-qasam tal-Malti kiber ħafna, hemm speċjalizzazzjonijiet differenti ħafna u dawn il-proġetti huma kollha sewja. Aktar ma nkunu nafu aħjar għaliex l-esperjenza tal-antik tista' ddawwalna fuq il-possibbiltajiet għall-futur, pereżempju. Jekk hawn min jaħseb illi biex insalva l-Malti irrid bil-forsi nnaqqih mill-ħafna kliem Ingliż, illum ngħidulu ċaru tant li ma jaqblinniex. Għaliex meta nistudjaw l-Malti antik insibu li diġà kien Malti mħallat, anki
saħansitra qabel ma tfaċċaw il-kavallieri ta' San Ġwan. Jiġifieri il-Malti essenzjalment huwa lingwa imħalta. Dizzjonarju tajjeb fl-opinjoni tiegħi irid jilab bejn dik il-linja fina ħafna li ma jirrendix dizzjonarju f'Mużew tal-Antikitajiet, inkella jiġi dizzjonarju storiku, jew għall-inqas jekk ħatat il-kelma antika trid timmarka bħala tali li hija kelma arkajka, imma fl-istess waqt irid jagħti wkoll anke jekk xi drabi jkunu skomdi f'għajnejn ċerti nies, jew f'għajnejn il-poplu ġenerali, kliem li ikun mitħaddet, użat u mifrux ferm fost il-kelliema Maltin. La darba kelma, il-poplu juża u m'għandux mod ieħor kif jesprimi ruħu ħliefa, dik il-kelma ix mill-Ingliż, ix mit-Taljan, ix mill-Arbi, ix mill-liema lingwa trid, dika illum il-ġurnata ssir kelma Maltija. Ta' Maltin li aħna, għandna ħabta niċċelebraw bid-daq ta' trombi, litteralment. U b'xi data dan, biżejjed inħarsu lejn il-festi ta' pajjiżna. Mark Antony Xiberras ħadem fuq teżi li stħarġet il-kliem marbut mal-banet. Mela fit-teżi tiegħi jiena għamilt studju dwar il-banet Maltin. Il-banet Maltin tista' tgħid li ssibhom fuq il-belt u raħal f'Malta u Għawdex huma punt importanti fejn jidħlu l-festi. Il-teżi tiegħi maqsuma fit-tnejn. Għandi fuq naħa minnhom li ġbart kemm jista' jkun kliem, allura reġistru marbut ma' dan il-qasam partikolari, waqt li fit-tieni parti għamilt kwestjonarju fejn intervistajt ammont ta' bandisti u nies mitla tal-mużika u rajt x'differenzi jistgħu joħorġu ta' kliem bejn etajiet u nies minn postijiet differenti. Bla dubju ta' xejn, il-maġġoranza tal-kliem li jintuża fil-banet huwa ta' oriġini Taljana. Fil-fatt insibu kliem bħal inarja, crescendo, ritenuto, li kollu għadu jintuża sal-lum il-ġurnata kif inhu bit-Taljan li qasanna biss kelma għalih bil-Malti. Dan jista' jkun minħabba l-fatt li il-banet, it-twaqqif tal-banet mar lura madwar 160 sena issa u qed ngħidu fi żmien fejn Malta kienet taħt ħakma kolonjali Brittanika, però fl-istess ħin kien hawn influenza kbira ta' kultura tradizzjonalment Taljana u dan jista' jkun li huwa fatt importanti. Ħarġu differenzi bejn bandisti Maltin u bandisti Għawċin. Pereżempju, jekk il-maġġoranza tal-bandisti Maltin użaw il-kelma platti biex jirreferu għal strument tal-perkussjoni, kien hemm xi okkażjonijiet fejn f'Għawdex issemmew il-kelma plattini. Jew jekk biex jirreferu l-bandisti Maltin użaw il-kelma lazz jew ħabel biex jirreferu għal parti mill-uniformi, f'Għawdex issemmit il-kelma kordun. U dawn kienu xi okkażjonijiet fejn ħarġu xi differenzi ta' kliem biex jirreferu għall-istess oġġett. Fir-reġistru tal-banet bħal f'kull reġistru ieħor ikun hemm set ta' kliem li ma jinftehemx jista' jkun minn nies li mhumiex mitla ta' dan il-qasam u fejn jidħol ir-reġistru tal-banet ħarġu kliem bħal bukkin li jirreferi pereżempju għal mouthpiece, il-parti li teħel fl-istrument li minna jkun jista' jindaq minn bokka allura. Verbi wkoll pereżempju tgħid xi ħadd li jċarrat fil-mużika jew fil-banda, ġifieri xi ħadd li tant kemm jonfoħ li l-ħoss tiegħu ma jibqax pulit, allura jiġu qabel ma tiġri xi ħadd li tiċċarrat xi ħaġa. Hemm verbi wkoll bħal pereżempju tgħid is-surmast li qiegħed iħabbat. Meta s-surmast iħabbat bejn il-bandisti tinftiem li s-surmast qiegħed jidderieġi. Allura ġifieri huwa verb li jintuża f'dal qasam ukoll. Jew tintuża wkoll espressjoni li ngħaddu biċċa mużika. Meta tgħaddi biċċa mużika jiġifieri li tkun se tindaq jew tkun għadek kemm segwejt biċċa mużika partikolari. U dan huwa kliem li forsi minn mhux mitla tal-banet ma jifhmux mal-ewwel, però li jintuża f'dan ir-reġistru partikolari. Fil-mużika tintuża wkoll xi ħadd li imissu jattakka, xi ħadd li jattakka jiġifieri xi ħadd li jkun wieqaf waqt li għaddejja biċċa mużika jew għaddej marċ u jkun imissu jerġa' jgħod il-battuti wieqfin allura l-aspetti li jkollu, ġifieri il-mument li jkollu wieqaf biex jerġa' jidħol idoq mal-kumplament ta' sħabu l-mużiċisti. Bejn il-bandisti tintuża wkoll l-espressjoni inqalbet il-banda.
meta tinqaleb il-banda ma tantx tkun xi ħaġa pjaċevoli kemm għall-banda kif ukoll għall-bandisti bejniethom għaliex ikunu qed jirreferu għal dak il-mument partikolari meta il-bandisti ma jkunux qed jaqblu flimkien fid-daqq tal-mużika u għalhekk il-banda ma tkunx qed tiffunzjona kif suppost tkun. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu tieħu ħsieb torganizza xalata ta' kitba darba fix-xahar, b'taħriġ fil-kitba għall-familja kollha. Dawn ix-xalati ta' kitba jittellaw f'imkejjen li varjaw minn siti storiċi u arkeoloġiċi sa wħud fil-kampanja bil-għan li l-kitba kreattiva toħroġ minn bejn l-erba' ħitan tal-klassi. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu torganizza xalati ta' kitba, dawn ix-xalati ta' kitba naqdu il-familji, fil-fatt il-familji applikaw għal dawn l-attivitajiet li jisiru darba fix-xahar u immorru f'postijiet differenti madwar Malta u Għawdex. Fost il-postijiet li morna għandna hawnhekk illum qegħdin Wied iż-Żurriq, morna wkoll il-Bajja ta' San George f'Birzebbuġa, se mmorru wkoll il-Ġgantija ta' Għawdex. L-anta ta' il-proġett huwa li l-familji jingħaqdu flimkien u kif konna qegħdin ngħidu jżuru postijiet differenti, jaħdmu flimkien f'atmosfera rilassanti u ta' gost, u l-iktar importanti ovvjament għalina huwa t-tagħlim. Jekk aħna nieħdu gost nitgħallmu, nkunu qed nieħdu gost ukoll f'dak li nkunu qegħdin nagħmlu. Aħna naħdmu kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż. Issa fil-każ tagħna għandna żewġ gruppi llum kemm bil-Malti u bl-Ingliż, it-tfal iż-żgħar se jkunu qegħdin jaħdmu ġifieri l-etajiet bejn is-6 u 8 snin se jkunu qegħdin jaħdmu bil-Malti, se jkunu qegħdin iduru ma' Wied iż-Żurriq u se jkunu qegħdin jaħdmu hawnhekk f'dejn it-Torri ta' Xutu u mbagħad se jinżlu l-iktar l-isfel in-naħa tal-Belveder fejn se jaħdmu bl-atmosfera ta' filfla warahom. Waqt dawn l-attivitajiet aħna naħdmu bil-proċess tal-kitba. Il-proċess tal-kitba fiex jikkonsisti. Mela l-ewwel ma nibdew nagħmlu huwa li naħsbu fuq dak li jkunu qegħdin nikdbu. Nieħdu l-esperjenza li qegħdin ngħixu hawnhekk bħala hands-on, ovvjament qegħdin f'post li qed jispirana l-kitba. Minn hemmhekk imbagħad jikdbu l-ewwel abbozz tal-kitbiet tagħhom, ikollhom iċ-ċans ukoll jirrevedu jaraw ftit huma x'qegħdin jagħmlu, ċans ndeditjaw ukoll il-kitba ġifieri nsibu daqsxejn kliem li jkunu diffiċli biex it-tfal jesprimu ruhom fihom u nirranġawlhom l-ortografija tagħhom. U minn hemmhekk ukoll huma jaqraw il-kitbiet li jkunu kitbu lil sħabhom. Sħabhom ġifieri l-ġenituri u l-familji li nkunu qegħdin flimkien ituhom il-feedback pożittiv mela jgħidulhom x'oġobhom minn dak li huma jkunu kitbu. U hemmhekk it-tfal qegħdin iħarsu lejn il-kitba f'sens ta' xi ħaġa pożittiva. Kif nafu kull min għandu tfal jaħdem ma' tfal jew għandu tfal tiegħu. Huwa wieħed mill-ħiliet l-iktar diffiċli għat-tfal li huma jikdbu. Inti għandek dejjem it-taħdid u s-smieħ, dak mhux daqshekk diffiċli, għandek il-qari, imma l-iktar ħila li hija diffiċli hija l-kitba hawnhekk qegħdin niffukaw fuq il-kitba. U din il-ħila tal-kitba qegħdin naħdmu f'ambjent fejn huma se jgħinhom immorru tajjeb. Konna ġenituri wkoll li bħal ġimilu dan il-kliem qalitu waħda mill-ġenituri. Qalt li d-dar it-tifel tiegħi ma jiktibx fil-klassi diffiċli wkoll, qalt li niġu hawnhekk u t-tifel jirnexxilu jikteb. Darba minnhom konna qegħdin il-petting farm ta' Qali u konna ktibna dialogu. Għall-attività li jmiss ukoll qegħdin niddiskutu jekk naħdmux fuq forma ta' dialogu, inkella naraw jekk inbidlu xi ħaġa. Ġieli ktibna wkoll email, ġieli ktibna rapport, jew inkella ktibna rapport fil-gazzetti. Dejjem naraw x'nivvintaw kemm jista' jkun differenti. Fl-aħħar ta' kull attività aħna nagħtu wkoll ktieb lill-familji, fil-fatt nagħtu ktieb lil kull tifel u kull tifla l ġej mill-familja u nagħtu ktieb lill-ġenituri. Għaliex nagħmlu dan? Aħna nagħmlu dan biex kemm jista' jkun inħeġġu lill-familji jaqraw. Kif għedna l-ħila tal-kitba hija l-iktar diffiċli biex it-tfal jesprimu ruhom, imma bl-għajnuna tal-qari inti dejjem ħajkollok idejat differenti fejn inti ħatkun qiegħed tkun iktar kreattiv qed tidħol f'dinja immaġinarja u hemmhekk ħatkun tista' tikteb iktar. Fil-fatt wieħed mill-għan ewlieni tagħna huwa li aħna kemm jista' jkun it-tfal li jkunu magħna jaqraw u jikdbu.
Il-kitba teatru titlob set ta' ħiliet differenti mill-kitba tal-poeżija jew tar-romanzi. Xi drammaturgi ma jiktbux biss il-linji tal-karattri, imma wkoll struzzjonijiet dettaljati, filwaqt li kittiba oħra jagħtu aktar libertà lid-diretturi u lill-atturi. Tkellimna ma' Simon Bartolo dwar il-ħiliet meħtieġa fil-kitba għat-teatru. Mindu kont tifel dejjem kont inħobb ngħid l-istejjer. Missieri kien jirrakkonta l-istejjer, kont nirrakkonta l-istejjer bl-istampi meta ma kontx għandi naf niktab. Imma meta kbirt kelli ħbieb għadna grupp tat-teatru għal-Eatea u bdejt niktab għat-teatru mal-ewwel. Inħoss li fil-kitba, fil-fiction, meta nkun qed niktab romanz jew novella għandi ħafna iktar libertà. Jiena il-kmand tiegħi nnifsi. Fit-teatru għandi il-producer, il-director, l-atturi li mbagħad ibidlu, min jikkomponi l-mużika, ibidlu kol, so huwa group effort. Fit-teatru wkoll trid tgħid kollox mid-dialogu, so ma tistax inti tifhem x'inhu jaħseb persuna bħalma tagħmel fuq ktieb. Trid dak li qed jaħseb irid jgħidu, jew jagħmlu b'xi mod viżwali. Meta nkun qed nikteb għat-teatru, l-istruzzjonijiet li nikteb ivarjaw skont min ikun ħajiddiriġi. Jekk inkun ħaniddiriġi jien, ġeneralment tkun diffiċli, mhux diffiċli, imma tkun daqsxejn iktar diffiċli ħadd ieħor biex jifhem x'jiena nikteb għax ikun hemm id-dialogu biss u frasi jkolli nkun naf diġà x'ħajkunu lebsin, kif ħajiċċaqalqu u x'ħajamlu. Però meta nkun naf li ħajiddiriġi ħadd ieħor nagħmel ħafna istruzzjonijiet u speċjalment jekk inkun qed naħdem ma' direttur ġdid li qatt ma ħadem miegħi qabel. Hemm diretturi li hu pjaċir naħdem magħhom għax jiġu b'idejat tagħhom li jkunu differenti minn tiegħi u fl-aħħar wara li l-plejt għadda minn taħt idejhom u niddiskutuha u kollox, tkun differenti milli kon ħsibt jiena imma b'mod fejn kulħadd ikun ferħan. Hemm diretturi oħra li jgħidulek li issa la tajti li issa f'idejja u xi kultant jagħmlu biċċa xogħol vera tajba u hu pjaċir ngħid imma ħalejt f'idejhom. Naħseb fil-maġġoranza tal-każi ħanejtek. Imma xi kultant ngħid dil-biċċa stajt għamluha b'mod aħjar jew dibidlu li kelma u di daħlu li sentenza li ma kienx tiffittja. So, jiddependi ma' min tkun qed taħdem naħseb. Fejn jidħol teatru jiena nħobb nittratta ħafna problemi ta' familja, ta' imħabba, ta' ħbiberija, relazzjonijiet iktar. Jiena l-plejs tiegħi għalkemm l-istorja li hija importanti, però tiġi t-tieni. Il-karattri jiġu l-ewwel, l-istudju tal-karattri huwa l-iktar naħseb l-iktar ħaġa li nieħu pjaċir nesplora. Mbagħad jiddependi wkoll jekk inkunx ġejt ikkummissjonat biex nikteb play, allura jkun għażluli diġà s-suġġett u ġieli anke t-titlu tal-play jkun għażluli u meta nipproponi play jien allura nkun nista' nagħżel mill-A sa Z kollox jien. Għalija l-iktar ħaġa importanti hija illi ma nkunx naf kif ħajspiċċa dram. Ħafna nies jgħidu qatt meta jeżimgħuha din, ikolli idea, imma ġament ikolli idejat u ma jkunux idejat, ma jkollix idea eżatt li nkun naf, mela fl-aħħar jiġri A, B u C. Lej, kolli idejat jisom daqsxejn berflin ħanejtek, inkun naf pereżempju li dak il-karattru ħajmut fl-aħħar jew dawk it-tnejn ħajjiżżewġu. Imma kif nasal għaliha u x'ħajjiġri wara u x'ħajjiġri waqt. Inħobb inżomm il-kitba interessanti u eċitanti għalija nnifsi u kuljum meta nikteb qisni qed naqra ktieb u għalaqtu fil-għaxija u l-għada rġajt ftaħtu ma nafx x'inhu ġej. Dik ikolli idea frasi x'ħajjiġri fil-ktieb li nkun qed naqra ta' ħadd ieħor imma ma nkunx ċert. Inħobb li meta nkun qed nikteb jien stess nagħmel l-istess ħaġa għax inħoss li dik il-kurzità, dak il-mod interessanti li jkolli jien stess tiġi trasmessa għal min ikun qed jew jaqra l-ktieb jew jara l-play fit-teatru. Wieħed mill-kittieba ewlenin li ħarġu mill-moviment ta' snin 60 u 70 huwa Achille Mizzi, li fost l-oħrajn huwa magħruf għat-tlaqqih tax-xjenza u l-emozzjoni fil-vrus inċiżivi tiegħu. Jien naħseb l-iktar tekniki li jispikkaw f'dal poeta huma l-ħila tiegħu li juża
vuċi solenni, però blaqta parodika, blaqta sardonika. Kien hemm min ħaseb illi Akelemitsi huwa dal-poeta illi qed jippreżenta lilu nnifsu b'dil vuċi orakulari, profetika, pretenzjuża, epika, kważi divina, imma naħseb ma nnotawx illi l-emmulaw f'dil vuċi tibda toħroġ laqta ftit iktar ironika li tironizza lilha nnifisha. U allura huwa dal-poeta matur bħala vuċi fis-sens illi il-vuċi tiegħu jagħmilha orakulari u fl-istess waqt twaqqaf ftit lilha nnifisha anki għas-sufjett, tipparodizza lilha nnifisha. Akelemitsi għandu diversi motivi li jispikkaw. Wieħed minnhom, motiv minnhom huwa il-figuri mitoloġiċi. Huwa poeta li għalkemm aħna ngħidulu modern fil-fatt mar lura fi żmien għandu ħafna referenzi għal mitoloġija Griega, il-mitoloġija Eġizzjana u l-mitoloġija ta' tribujiet nordiċi tal-Ġermanja antika. Huwa għalhekk poeta illi qabad il-motivi tiegħu minn figuri u personaġġi arketipali, pereżempju Venere, Zeus, imma wkoll l-alla Anubis mill-mitoloġija Eġizzjana. Ukoll il-Valkiri, pereżempju, f'poeżija minnhom, il-Valkiri huma dawk il-figuri li gwerrier Ġermaniż u sejra l-gwerra jekk jarhom bżiemel qegħdin ileptu ma' ġenbu, ifisser li f'dik il-battalja u se jmut. U allura l-Valkiri kienu bħal din it-teħbira tal-mewt qabel battalja. Għandu motiv ieħor interessanti immens li huwa l-impuls innifsu tal-ħajja li Akelemitsi jaraħ fil-jinnaf werqa li qed tinbet, jaraħ ukoll falla bħala l-ħalli suprem, l-artist li l-kapolavur il-kbir tiegħu huwa l-ħolqien, jaraħ ukoll fil-mużika. Dan l-impuls Akelemitsi isibu wkoll f'ritwali antiki, reliġjużi antiki. Jiġri għalih żifna tribali, pereżempju fl-Amazonja, hija parti minn dan ir-ritmu l-impuls tal-ħajja. U dan mhux jidher biss fil-poeżiji tiegħu, però jinħass permezz tal-mod kif jikkontrolla r-ritmu u r-rima tal-poeżija. Jiġifieri dal-impuls tal-ħajja ma jagħtihx biex biegħed biss, imma jagħtih ukoll bil-mixja melodjuża, eufonika, metrika tal-poeżija. U mbagħad għandu motiv ieħor illi huwa interessanti ħafna il għaliex huwa topiku ħafna li huwa id-dinja tat teknoloġija, d-dinja nukleari, tad-diżastri wkoll nukleari moderna. U hawnhekk Akelemitsi ma jiffriċ il-mitoloġija mill-teknoloġija, anzi f'poeżija waħda issib figuri mitoloġiċi qegħdin jitkomplew b'figuri oħrajn tal-magna mill-industrija, tal-karozza, tal-mezzi ta' trasport modern, imma wkoll tad-diżastri moderni l-iktar nukleari. Li hu interessanti f'dal motiv huwa il-mod rikorrenti, ripetut, kif il-poeta jippreżenta il-beżat tagħna llum, pereżempju minn aċċident nukleari, bħalli kieku huma tkomplija tal-mitoloġija antika. Ġifieri qisna aħna għadna fl-istess miti Griegi u qed inwettquhom permezz ta' mitoloġija moderna. Motiv ieħor huwa ir-reliġjon Nisranija, però Akelemitsi hawnhekk għandu mod verament oriġinali kif jippreżenta dan l-iżvilupp tematiku, anzi jaħlu hekk għax mhix tema magħluqa, jippreżenta l-esperjenza reliġjuża bħala esperjenza essenzjalment senswali li tiġi mit-tiġrib karnali, mhux minn spirtu dekartjan maqtuħ mill-ġisem, mhux minn ruħ jew minn bniedem ħassieb maqtuħ mir-realtà karnali, mill-ġibdiet karnali tiegħu. U allura f'poeżiji bħal f'San Ġwan, pereżempju, li biha qed jirreferi għall katedral tagħna, f'San Ġwan, u jippreżenta lilu nnifsu qiegħed l-ewwel josserva ir-rit nisrani. Imma mbagħad f'dak ir-rit nisrani meta jiftaħ il-missal jibda
anka jinteressa ruħu f'Eva pereżempju Arwina. U minn hemmhekk qisu jaqbad kanal ieħor iktar karnali li bih jibda jfittex id-divin. Dawn huma momenti interessanti mhux għaliex ineħħu l-element sagru mit-tempju, imma għaliex isibu is-sagru f'dak li hu uman. Huwa il-poeta li umanizza d-divin u jiddivinizza lill-uman. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.